Tard erba' filgħaxija l-Prim Ministru Lorenz Gonza ħabbar illi minħabba kif iżviluppaw l-affarijiet lest li fi żmien 10 ijiem jagħti parrid lill-President tar-Repubblika biex ixolji l-Kunsill Lokali ta' Taslima. One News ħares lejn xi tgħid il-liġi għal dak li għandu x'jaqsam ma' xogħliment ta' Kunsill Lokali. Dwar dan fil-liġi hemm artiklu speċifiku, artiklu 23. Dan l-artiklu jgħid li ġara darba Kunsill Lokali jkun xolt jew issir elezzjoni ġdida fi żmien 30 ġurnata jew jinħatar kumitat ta' tmexxija illi jieħu f'idejh it-tmexxija tal-Kunsill. Jekk ma jinħatarx kumitat bħal dan, it-tmexxija tal-Kunsill tgħaddi f'idejn is-Segretarju Eżekuttiv. Madankollu l-iktar li jispikka fiċ-ċirkostanzi attwali huwa subartiklu 3 ta' dan l-artiklu tal-liġi. Dan is-subartiklu jgħid illi Kunsill Lokali ġdid li jinħatar minflok dak li jkun kif ġie xolt jkun jista' jibqa' jopera biss sakemm tkun ser tasal id-data proprja tal-elezzjoni ta' wara tal-istess Kunsill. Skont dak li tgħid il-liġi tal-Kunsill Lokali, jekk ser jiġi xolt Kunsill ġdid f'Taslima se jkun elett għal sena waħda biss għaliex l-elezzjoni lokali proprja f'din il-lokalità suppost kellha ssir f'Marzu tas-sena oħra. Dan kollu jikkonferma kemm ix-xogħliment ta' dan il-Kunsill huwa passi bbażat biss fuq il-konvenjenza politika tal-Partit Nazzjonalista. Iktar u iktar għaliex l-inkwiet fil-maġġoranza nazzjonalista f'Taslima ilu li beda mill-inqas sena u nofs, tant li l-Partit Nazzjonalista spiċċa telef il-maġġoranza ta' kunsilliera. Madankollu kien biss issa lejlet ir-round ta' elezzjonijiet lokali li jmiss li l-Prim Ministru b'mod formali qed jgħeddet li jista' jxogħli dan il-Kunsill. Sa dan it-tant fis-tqarrija Stefan Buontempo kellem il-laburista l-Gvern Lokali qal li b'dak li l-Prim Ministru qed jgħid iżgħar jagħmel f'Taslima qed juri li l-Gvern tiegħu lest jinqeda bil-Kunsilli Lokali għal skopijiet partiġjani waqt li qed juri sfiduċja f'Kunsill li mmexxi minn sindku tiegħu stess. Buontempo qal li l-Prim Ministru jrid iżid Taslima ma' lokalitajiet fejn se jsiru l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali f'Marzu biex blob statistiku iżid iċ-ċans illi jerbaħ dawn l-istess elezzjonijiet.